Fil-Kumitat Sezzjonali tal-Partit Nazzjonalista ta' Taslima reġa' beda jberraq, tant li n-notar Joseph Vassallo Aġus irreżenja minn President tal-Kumitat. Jingħad li mart il-Viċi Kap Nazzjonalista Roberta Arrigo spiċċat minn kunsilliera tal-Partit fil-Kunsill Ġenerali f'isem Taslima. Fil-fatt, fuq din it-tneħħija ta' Marina Arrigo li hija ex sindku Slimiża għam inkwiet kbir f'kumitat li għadu għaddej bl-intriċċi bħalma ġara fil-bidu ta' din is-sena. Meta suppost saret l-elezzjoni għal Kumitat Sezzjonali ta' Taslima. Elezzjoni li spiċċat ħassret wara intriċċi kbar u rtirar ta' ċertu kandidati li ħassewhom imminati minn nazzjonalisti stess. Fil-fatt, f'dan il-Kumitat Sezzjonali kien għaddej block vote biex jitilgħu biss membri tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil, illum wara Bernard Grech. U bekk ma jiġux eletti nazzjonalisti fil-Kumitat ġejjin mill-fazzjoni ta' Adrian Delija. Issa l-istess kumitat neħħa l-vot fl-ola organu tal-partit jiġifieri fil-Kunsill Ġenerali li l-mart il-Viċi Kap innifsu li huwa magħruf li qalbu għadha tħabbat għal Delija u mhux għal Grech. Huwa mifhum li Marta Arrigo u l-Viċi Kap ridu jżommu mistur l-intriċċi kontrihom f'Taslima u aktar li Marta Arrigo spiċċat xorta kunsilliera tal-partit iżda mhux fuq Taslima.